Il-Festival Anja tal-Poplu, festival nistgħu ngħidu li jpoġġa lil nifsu fil-kalendarju mużikali ta' pajjiżna u nistgħu ngħidu li anke tul dal-aħħar snin ħaspin tal-qudiem anke fl-organizzazzjoni tiegħu minn festival żgħir nistgħu ngħidu ta' ftit snin llum huwa wieħed mill-aktar festivals prestiġjużi fejn tidħol il-kanzunetta bil-Malti u kull programm qed nistennu anke lil dawk il-kantanti li huma finalisti f'dan il-festival bibiċċir illum nilqa' miegħi lil Walter Mikallef u Filivella li flimkien għandhom il-kanzunetta naħdmu flimkien u minn żewġ ħansejħilkom veterani x'insejħilkom? Jenna le Anzjani. Veterani għal dan il-festival għaliex intom ħadtu sem kemm il-darba u rbaħtu kemm il-darba. Imma għandna talent ġdid flimkien magħna lil Ġanel Rapa. Ġanel se interpreta il-kanzunetta Mitlufin. Kif intom l-ewwel nett? Tajjeb, nirringrazzjak tal-istedina, nagħtu gost li qed tagħti lok għall-mużika Maltija. Nallek xi ħadd bħalkom, jiġifieri li aħna nagħmlu l-prodott u intom ittuh kif tajt. Il-pubbliċità neċessarja. Ekku. Walter, inti tgħix il-Ġermanja x'intervistajtek is-sena l-oħra waqt il-programm Indigo, però ismek sinonimu ma' dan il-festival għalmenu jiena dan il-festival norbtu miegħek. Dan il-festival naħseb l-unika festival li nieħu sem fih. Dejjem tani vuċi u għalhekk u stajt ngħid li rrid mingħajr xkil ta' xejn. Ejwa kien hemm xi ċensura l-emmulaw imma l-bqija dejjem ħadd gost kont ilni nieqes, kont ġaġġ ukoll għad-ġaġġ maħabba li qed ngħix il-Ġermanja imma għadni nikteb. U Filip għalli iltqajna festival ieħor għalli nagħmlu xi ħaġa flimkien. Tlejja mela le. Ħriġtu bil-kanzunetta naħdmu flimkien. Fil-fatt għandkom ħafna affarijiet komuni, kuntu tgħiduli anke off kamera. Apparti intom kważi tal-istess età, imma ħadtu sem kemm il-darba f'dan il-festival irbaħtuh għal darba tnejn tlieta, ġifieri għandkom affarijiet li huma komuni. Intom kantawturi tnejn li intom għallek anke sal-lum nisimgħu anke l-kanzunetta tagħkom. Chanel, inti l-ewwel esperjenza tiegħek f'dan il-festival kellek esperjenzi oħra festivals qabel? Iva darba oħra fl-indipendenza, imma din hija t-tieni darba li tħalt fil-festival. Ekku, kompożizzjoni ta' Mark Kakija u Glenn Vella, Eżatt. ngħidu x'hekk, il-kanzunetta Mitlufin. Hekk sentenza malajr jekk ikollok tiddeskrivija din il-kanzunetta. Mitlufin qiegħda kif in-dinja tal-lum qed tara lilna żgħażagħ, qed jarawna nies li qed aħna mitlufin fuq l-affarijiet tad-dinja, kif nidhru, eċċetera. Però aħna żgħażagħ għandna l-preġi tagħna wkoll li forsi dawn in-nies ma jridux jaraw. Prosit. Għandha sinifikat tajjeb ħafna. Mela, ħan nilabu daqsxejn logħba tajjeb li ħan nilabha miegħek Filip u Walter, u mbagħad tittuna l-kanzunetta tagħkom, u mbagħad Għatajdinna x'narpu l-ewwel. Ifimni, ma tantx tirba. Ma tantx ħarrebkukom, però ħansiru daqsxejn fuq affarijiet naqra mhux ħażin fuqkom, għaliex idu tkunu veritieri fil-risposti tagħkom. Mela, għandna r-rota ħatibda ddur x'in joġobkom wafqu skont in-numru li tieqaf. Naturalment jiena nagħmilkom il-mistoqsija, mela ħalli nuru daqsxejn. In-nogħba għandna 5 minuti, ġifieri tidu taġġlu daqsxejn. Mela jitlaq l-alloġġ u kemm tażilli numru skont ir-rota fejn twaqqaf inti Filip. Ibdinti. Min ħajibda minnkom? All right, numru 3, mistoqsija għalik Filip. Għandek 30 sekonda biex tagħmel riklam lil kantant, kantanta jew grupp li għandek miegħek fl-istudju. F'dan il-każ qed nitkellmu fuq Ġanel. Ġanel, ma tistawx ma tivvutawx għal Ġanel. Għaliex ġejja minn Għawdex, ġejja minn Raħal tas-Sannat, kantanta ta' barra minn hawn u titkellem l-iktar fuq iż-żgħażagħ. Kif tista' ma tivvutalix? Prosit, qed tara x'riklaw għamillek Ġanel. Mela Walter fidejk, ir-rota ddur u inti waqqaf fejn jogħġbok. Mela, in-numru 14 u din hija l-mistoqsija marbuta man-numru 14 li ma hu l-aktar staġun tas-sena li tippreferi għaliex? Jiena personalment ir-rebbija. Ir-rebbija. Għax huwa l-istaġun li kollox jerġa' jieħu l-ħajja. Issa jiena nassoċjak ma' wissu, tuħux għalik. Le, konna nitkellmu fuqha. Fil-fatt, ma nafx x'sa għadni kif qed il-Filip li ħanżidilha stanza li
l-air condition naffordja issa, Ekku. ma tjaqta l-id-daw. Tajjeb, Filip, erġa' dawwar, ħanaraw li ma numru ħatwaqfinna. Ijaf. In-numru 7, mela, l-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek, Filip. Ġaħtek xi praspura hekk li. Insomma, ta' mux ta' barra minnaw. Kubazzjoni saqsini xaħat tiħor dil-mistoqsija. Naħseb waħda minn momenti imbarazzanti fil-ħajja normali kienem ma toqdomx. Imma waħda mill-li kelli meta kont inkanta darba kont inkanta bil-wajer u taċ kem dortu taqqat fil-wajer u kanzonetta spiċċajt u katta ħares lejja niprofa ninħal bil-wajer u insomma. Insomma, tipprova tara kif ħadd inħall mill-loqda tal-wajer. Mill-loqda tal-wajer. Nista' nimmaġinak. Mela, Walter, fidejk. Indawru r-rota? Dowr iqaf. In-numru 11. Kemm għandi żmien. Mela, kemm il-darba għamilt it-testa sewqan biex għaddejt? Ta' żmienna ma tantx domna. Jiena darba. Anka jiena darba. Darba Inti kieku. Filip, kemm il-darba għamiltu? Riħ għaddejt. Riħ għaddejt. Mela jien meta għamilt it-testa sewqan, kont fil-kolb tal-pulizija u mort bl-uniformi nagħmlu. Immaġina kieku ma għaddejtx x'kienu jagħmluli. Ma kienet. Le, kollox tajjeb għamilt, kollox tajjeb għamilt. Dak iż-żmien kien ħafna iktar faċli. Fidejk, Filip, fidejk. Ijaf. Il-numru 3, mela, diġa ħarġa dil-mistoqsija, ħanerġaw indawru da xejn. Ijaf. Il-numru 8, ħanaraw, il-numru 8, għazel pillola minn dawn. Pillola? Iva, jew ti kollu ma teħxin qatt, jew tgħix għal dejjem, jew li tkun tafx qed jaħseb fuqek ta' ma' ġembek, f'dak il-każ jew jien jew Walteru. Dik Kif naħseb nikol u naħxie Ma qatt taħxin tajba xi qatt. xob nikol. Naħseb dik dan għażel. Mela, Proset, għandek minnhom? m'għandix, le, jiena noqgħod attenta x'nikol biex Xorti. enerġi, sfortunatament, però vera sewet tgħid, ġifieri, min għandu dak il-opportunità li jkoll ma jaħxinx kieku tajjeb. Ħana Mediterrani kollha nħobbu l-ikel. Ekku, nħobbu nsajru nħobbu niklu, tnejn li huma. Iqaf. Il-numru 11, mela, kemm il-darba għattinna diġà ħanaqbiża ta' ħanamel għalġa dawwar. Iqaf. Il-numru 10. Disa. 9, ok. L-isbaħ vaganza li kellek f'ħajtek. Għawissu. Għawissu, għadni kif għettilom. Għawissu. Bajja, bla nies. Għawissu ktibta il-Messiku, Playa del Carmen. Il-ramel huwa vera ta' terra, il-dajsa tal-loħ, tfajla tal-ġen, il-palma l-ikbar biża li kelli li taqa' xi kokonat fuq rasi. Il-bqija ġenna tal-art. Tajjeb, mela il-Messiku. Indawru darba oħra x'taħseb Filip, baqanna jisa malajr u għajja għanamlu oħra. Waqaf. Il-numru 7. Ħarġet il-numru 7? Le. Le, ma ħarġet ħanajda lilek ta' Walter, l-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek. Meta kien da? Naħseb, niprone, meta kont żgħir, kelli ħabib li kellu l-Skelectrics, dawk il-lob ta' Jien ma karozzi. kellix. U konti murandu. Imbagħad għalli ejja ixtri waħda u kelli naqa' pocket money da, imma mbagħad meta spiċċa ma baqalix. U mbagħad kien ġida għand missieri qalu da għaddissan qiegħdek. U ħassejtni vera imbarazzata. Titħassok imbarazzat, ekku. Mela, ħalli natu ċans l-ħbib ta' neħdu postom, pero qabel xejn annunċja l-kanzunetta li se tkun qed tipparteċipa bħala finalista fil-Festival Anja tal-Poplu 2023, il-kanzunetta jisimha Naħdmu flimkien, ikantaw Walter Mikallef u Filivella, kliem u mużika ta' Walter Mikallef u Filivella. Walter Mikallef ta' twajjeb marufin għaliex qalbna natuwa f'kull waqt u f'kull ħin dejjem mistik hemm xejn kwiet sakemm bdejt nikteb u nħarbex xi kelmiet. Filivella ismi
melliħi mitwelit. Il-kant u l-mużika minn dejjem kienu qrib. Qatt ma rrid jew xtaqt aħjar nikkomponi u nirrikordja fil-ken ta' din id-dar. Ejja naħdmu fuq din flimkien, Jien insib il-melodija u jien nqabbel il-kliem, qed nieħu gost li qegħdin hawn. Imberkin b'mumenti bħal dawn, poeta u kitarrist, mhux li niltaqgħu aktar spiss. Meta tisma' bil-konflitti u l-gwerer bla waqfien, ninkwieta jekk l-umanità ix toqrob lejn it-tmiem. ħallik minn dawn il-sibijiet bl-għajnuna talla hemm soluzzjonijiet. Ejja naħdmu fuq din flimkien, Jien insib il-melodija u jien nqabbel il-kliem, qed nieħu gost li qegħdin hawn. Imberkin b'mumenti bħal dawn, poeta u kitarrist, mhux li niltaqgħu aktar spiss. Dil-ħajja taf tkiddek, tħawdek fejn taqbad tmur. it-tlajja huma wieqfa, Aktar mill-qlib li jgħin fl-inżul. imma qatt ma qtajna qalbna b'xejn. Insibu wens inkantaw it-tnejn, sakemm jibqa' jitbissem kull semnieħ. ħajħabbat il-mewġ jonfaħ ir-riħ. Ejja naħdmu fuq din flimkien, Jien insib il-melodija u jien nqabbel il-kliem, qed nieħu gost li qegħdin hawn. Imberkin b'mumenti bħal dawn, poeta u kitarrist, mhux li niltaqgħu aktar spiss. Inkomplu nsiru nafu daqsxejn aktar mill-viċin lil Janelle. Mela, inti għawċija kienet jgħidilna, għax ma nafekx personal, ura diġantu diġik Filip u għalek. Eżatt, minn għawda xina. Ilek tkanta ġifiri meta kon zejra? Iva minn ta' zejra, minn ta' xi 4 snin, bdejt nuri l-imħabba tiegħi lejn il-mużika. Ovvjament kontax naqbad xi instrument ta' toys u forsi nidandoq jew naqbad xi ħaġa nagħmilha ta' parsin mikrofon. U hemmhekk il-ġenitur tiegħi bdew jibatuni il-kant, il-pjanu. U issa tinsab finalista wkoll fil-festival. Eżatt. Għatal popla, kif tħossok leċitamentek li għandek ukoll sem f'dan il-festival tant prestiġjuż? Opportunità, jiena dejjem ngħid opportunitajiet. Opportunità sabiħa ħafna, eċitata immens u gburija li wasalt sal-finali. Hemm ħafna kantanti bravi li ovvjament applikaw ukoll u veru ninsab onorata li wasalt sal-finali ma' kantanti oħra veru bravi. Ekku. Janelle, ħan nilabu ftit miegħek ukoll il-logħba, għandna il-ħin, għandek 5 minuti u twieġeb il-mistoqsijiet kont fejn tieqa fir-rota twaqqafha inti. Tajjeb? Fidejk, Janelle. Għandna raw daqsxejn ir-rota. Mela, mistoqsija numru 7, sa jkollna nirrepetu xi mistoqsijiet, però mbagħad naturalment inti twiġibhom appjaċeri, ġifieri kif joġob lilek. L-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek, Janelle. Ġieli kellek hekk xi sitwazzjoni? Kella ħafna, imma waħda li l-iktar niftakar darba kont lezzjoni ta' sfin u kien hemm il-parents jarawna dakinhar, kienet ġurnata li jiġu jarawna l-parents u rridna nagħmlu xi zifna u jaqgħad tindur insomma u kelli dublet tal-velklor u waqt li kont qed indur inqala li l-velklor u qal id-dublet.
Nimmaġina kif ħassejtek, wiċċek kif ħmar ġvera. Eżatt, kont għadni iżar, mistija, ġifiri. Iva, ma incident jiġri kulħadd ekku. Ħana ġew ndawru daqsxejn ir-rota għal ġanell u twaqqaf mela. It-tieni mistoqsija numru 5. X'ti preferi tikol jew is-sajjar? Inti għadek żgħirek Nikol. Imma taf is-sajjar xi ħaġa jew xi. Nġaħġaħ xi ħaġa, ma nippreferi nikol. Tippreferi tikol mill-is-sajjar. Prosit, missa tgħallem, għax. Naf insajjar xi ħaġa, ma nippreferi li nikol. Tippreferi tikol, mela intuk tikol ma fejn hemm bżonn is-sajjar tgħin naqra u ġvera. Eżatt, ta' tidaqqatit. Indawru r-rota nerġgħu. Jaf. Id-numru 14, mela. Li ma u l-aktar staġun tas-sena li tippreferi u għaliex, Ġanell? Rebbija, għax kif għal Walter jisu kollox jerġa' jieħu l-ħajja, u anke bħala templa jkun kiesa u l-qasfun ġifieri. Naqbel 100%. Jiena toġobna ħafna xitwa wkoll, però ġranet sbieħ fir-rebbija. Tment li ma tkunx dbati b'xi hay fever jew affarijiet hekk allerġiji. Naħseb m'hawnx isbaħ minnu Malta għawdex għax inti għawċija jkunu fl-isbaħ żmien tas-sena tara dawk l-oljiet ħodorek, tmur xi mixja sabiħa. Ekku. Indawru r-rota nerġgħu. Jaqaf. Issa sewwa xofer. 14-14 qed jgħidli il-camera person li ma u mela 14 diġà minnija. Diġà minnija nerġgħu indawru. Jaqaf. Il-numru 6. Kultant jiġi rasu l-isfel, nibda sejra jek biex nara xinu. Fejn tarak minn hawn 10 sin oħra? Issa sew. Futur pjana l-futur tikollok bil-fors. Eżatt. Nisperaw li nkun gradwata. X'qed tistudja sabiħ? Qed nistenna biex nidħol l-università, x'kont qiegħda f'gap year ħabba. Suġġetti, pereżempju? Is-sciences kelli biology u chemistry. U issa qed nispera li nidħol f'kors li nixtieq. Nisperaw li nkun gradwata u forsi ikolli familja. Prosit. Nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Nerġgħu ndawru r-rota, baqna 2 minuti kważi. Il-numru 13, sfortunata l-ħafna jiena ngħid għalija ma tantx tagħmel differenza. Li kellek tbiddel xi ħaġa fik innifsek, xi tbiddel? Mhux estetikament biss, anke l-karattru forsi hemm xi ħaġa li tgħid tina rid noqgħod attenta li ma nagħmilix pereżempju. Li naħseb ħafna. Qabelna mhux ħaġa rid naħseb ħafna eżatt, dik ikun biddilha x'ovvjament. Taħseb ħafna jfisser li tumma tuħu deċiżjoni jew tkisser moħħok bil-ħsibijiet pereżempju. Inkisser moħħi bil-ħsibijiet kieku dik nista' nbiddilha żgur. Biddilha. Tajjeb, u tagħmel ġid għaliex taħseb iż-żejjed u mbagħad kollu żejjed kif jgħid il-Malti. Indawru r-rota nerġgħu. Ija. In-numru 6 reġa' ħareġ. Ija. U mmorru għan-numru 11. Kemm il-darba għamilt it-test tas-sewqan inti għandek 18 Ġanell. Iva, u għamiltu darba. Għamiltu darba u għaddejt? Iva. Tara kemm brava, xi jgħidu li ġili jgħidu li min jitnad darbtejn u 3. Idhom għamlu l-almu tagħkom mhux vera. U fl-aħħar iġibu l-liċenzja. Tajjeb. Indawru r-rota. Ija. In-numru 13 ħareġ diġà. Ija. In-numru 8 mela. Inti ħantik il-pillola lilek u kolta, għazel pillola minn dawn, ti kollu ma teħxin qatt, għafx kem għandek bżonna, teħx għal dejjem, jew li tkun tafx qed jaħseb fuqek ta' ma ġembek, x'taħseb? Ni kollu ma neħxin qatt. Attenta x'tikol inti? Dritt toqgħod naqgħu Nikax jinħobb ħafna dik mod speċjali ċikkulati. Ġifieri ħelu, inti tħobb il-ħelu? Ħafna, nħobb ħafna ħelu. Noqogħdu attenti jekk hemm nieħdu ħelu mhux tajjeb. Indawru r-rota nerġgħu l-aħħar waħda. Ija. Erġajna numru 5. Tejġi jekk fuq ix-xifer jien nibda niddubita fil-ma numru ħanajat. Mela, din numru 5 diġà ħareġ, x'ti preferi tikol jew is-sajjar, mela. U numru 6 wkoll diġà ħareġ. In-numru 8 ħanaraw diġà x'għamilniha. Għamilniha wkoll, mela l-aħħar darba u fil-każ immorru għall-kanzunetta tajjeb. In-numru 10. Pajjiż li qatt ma żort u tixtieq iżżur, isa interessanti din. Switzerland. Għaliex? Għax mir-ritratti li nara hemm ħafna natura. Tal-kartolini vera. Eżatt. Tħobbi natura? Ħafna. Xi preferi jekk ħassifer post fejn għandek il-baħar u ramel jew
Jew Muntanji u x'Magjar. Muntanji, Silġ, għax hawnhekk ma tantx għandna. Eżatt, milli m'għandniex aħna. Eżatt. Mela Ġanel nisinek tieħu postok ħalli anke tintat interpretazzjoni tiegħek tal-kanzunetta li jisimha Mitlufin tkanta Ġanel Rapa fuq lirika u mużika ta' Marka Kija u Glenn Vella. Business maħħom jgħidu li għana zazah mitlufin, pinġuna bħala ngrati u bħala razza ta' dajfin. Itambruna fuq l-istudju biex inħarsu fil-futur, li tisgarra waqt eżami ikun l-akbar disunu. Bis fil-waqt li jgħidulna inħarsu l-qoddim, min wara darna fuqna jena dan il-klim. Mitlufin, iċċassati lejn il-mobile. Mitlufin, għax fil-mera nħarsu spiss. Mitlufin, namlu kollox biex nintoġbu. Mitlufin, naħsbu dejjem fina biss. Mitlufin, wara il-materializmu. Mitlufin, moħna biss biex naħlu l-ħin. Id-dinja edha tħares lejna zaza, għax minn wara skrin l-alla u imħalfin. Nammetti li bħal zaza lejn il-mobile nħares biss, ma jfissirx li egoista u li naħseb fija biss. Jina f'nara fil-valuri, nara f'tajjeb mill-ħażin. Ma naħdimx ta' biex ninoġob u dan tiegħi twemmin. Sewa jgħidu li l-progress iġib regress, għax id-dinja tagħna u tagħkom mhix l-istess. Mitlufin, iċċassati lejn il-mobile. Mitlufin, għax fil-mera nħarsu spiss. Mitlufin, nagħmlu kollox biex nintoġbu. Mitlufin, naħsbu dejjem fina biss. Mitlufin, wara il-materializmu. Mitlufin, moħna biss biex naħlu l-ħin. Ekk id-dinja edha tħares lejna zaza, għax minn wara skrin l-alla u imħalfin. Allura nitolbukom biex tatuna l-libertà, ħalluna nurukom x'inhi l-prijorità li maħniex, le maħniex, le maħniex. Mitlufin, iċċassati lejn il-mobile. Mitlufin, għax fil-mera nħarsu spiss. Mitlufin, jagħmlu kollox biex jintoġbu. Mitlufin, jaħsbu dejjem fihom biss. Mitlufin, wara il-materializmu. Mitlufin, moħħhom biss biex jaħlu l-ħin. Qed nistenna fl-aħħar tiġi l-ġurnata fejn nurhom min kienu l-vera mitlufin. Fejn nurhom min kienu l-vera mitlufin. Good morning, there is a membrane center. Iva sibinna kull tip ta' liquid membrane tista' tagħmlu inti jew nagħmlulek bin-nies professjonisti tagħna għal materjali ta' kwalità mhux the Resonant Membrane Center. Discover the power of nature's therapy and transform your space with innovative greens.
From tropical beauties to elegant succulents and plenty of plants to choose from, we have the perfect plant companions to breathe life into your home. Breathe in the freshness and let nature's magic invigorate your senses and inspire your imagination. Innovative Greens, for all things green and glorious. Għal ġimgħat li ġejjin ċentru Casalinga ta' ġewwa Santa Venera se